F'dan it-tielet ħadd tal-avvent il-Knisja terġa' l-darb'oħra tippreżentalna l-figura ta' Ġwann il-Battista tid-darba mill-Evanġelju skont San Ġwann. F'dan rakkont nisimgħu kif xi qassisin u Leviti ġew mibgħuta għand il-Battista biex jistaqsuh minnu hux il-Messija jew le. U Ġwann jgħidilhom biċ-ċar li mhuwiex iżda li hu biss messaġġier. Il-qofol ta' dat-test narah vers fil-bidu li jgħid Ġwanni ma kienx id-dawl imma ġie biex jixet għad-dawl. Għall-Battista sejħa ta' ħajtu kienet ċara ħafna u l-messaġġier ta' Kristu, il-Messija li kellu jiġi fost il-poplu. Għalhekk nistgħu nħarsu faċilment lejn il-Battista bħala eżempju għalina l-insara dix-xipli ta' dan Alla tagħna, Ġesu. Allura tajjeb li nirriflettu ftit fuq ħajjitna u nieħdu l-opportunità fil-mixja tagħna dan l-avvent biex naraw fejn tinsab il-qalb tagħna. Nista' ngħid li bħal Ġwann il-Battista jien messaġġier ta' dan Ġesu, il-Messija. Imma nismakom tgħiduli kif nista' nkun messaġġier ta' dan Ġesu. Hemm diversi modi. Nista' nwassal il-Ġesu permezz ta' kliemi fil-ħajja ta' kuljum, kliem ta' tama ta' mħabba u ta' kompassjoni, minn flok kliem daqtih il-qalb ta' kompetizzjoni u mibeda. Nista' nwassal il-Ġesu permezz tal-azzjonijiet tiegħi fuq il-post tax-xogħol, fl-iskejjel u fil-postijiet ta' divertiment, bil-mod ta' kif inġib ruħi, kif ukoll bl-attenzjoni lejn il-bżonnijiet ta' dawk ta' madwari. Fl-aħħar mill-aħħar, nista' verament inwassal lil-Ġesu permezz tal-persuna tiegħi ta' dak li jien. U dan huwa l-ħidma tal-grazzja tal-Alla f'ħajjitna biex jagħmilna qaddisin. Ejjew għalhekk narfu di responsabilità tagħna bħala dixxipli ta' Kristu li nwassluh lill-oħrajn billi nfittxu li ninfetħu għall-grazzja tiegħu kif ukoll billi ngħixu ħajja tajba u eżemplari minkejja d-djufijiet u d-nubiet tagħna. Il-paċi miegħek.